Il-bini tas-sit ta' akkomodazzjoni soċjali fiż-Żurri jinsab fi stadju avvanzat. Waqt żjara mill-Ministru Rodrik Galdes fuq il-lan tax-xogħol intqal kif dan is-sit fit-triq ta' Ċantar se jkun qed jinbidel f'saqaf għal 20 familja li huma ġenwinament fil-bżonn u huwa parti minn kullana ta' proġetti soċjali oħra li ammontaw għal investiment ta' 130 miljun euro. Fil-fatt il-proġett fit-triq ta' Ċantar mhux biss se jkun qiegħed joffri 20 appartament ta' housing soċjali ġdid, iżda jinkludu wkoll 20 garaxx. L-appartamenti qegħdin jibnew f'sit ta' 1200 metru kwadru appartamenti li kollha se jkunu aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Il-Ministru Rodrik Galdes innota b'sodisfazzjon li l-proġetti ta' housing soċjali ġodda qed imorru lil mill-istandards ta' housing soċjali fil-passat. L-iskop tagħna huwa li anke l-housing soċjali mhux biss dak il-bini li s-soltu konna mdorri naraw fil-passat, imma llum il-ġurnata qegħdin nippjanaw bil-aqal, qegħdin naħdmu anke bid-fit mal-komunità biex anke l-units il-ġodda jkunu qegħdin jirrispettaw mhux biss in-normi ambjentali imma wkoll in-nies li ġejjin joqogħdu fihom iħossuhom parti mill-komunità nnifisha. Intant il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar is-Sur Leonid Mekkej qal li dan kollu jixħed ukoll il-ħidma tanġibbli li qed tagħmel l-awtorità għal mijiet ta' familji sabiex tittejbilhom il-kwalità tal-ħajja. Huwa proprju l-iskop tagħna illi naraw li bħala awtorità nkunu qegħdin nolqtu faxex differenti billi nipprovdu soluzzjonijiet differenti u proprju il-bini ta' akkomodazzjoni soċjali ħajkun qiegħed hemmhekk sabiex jindirizza l-bżonnijiet ta' dawk l-iktar u ġenwinament fil-bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.